jgħidu l-ikbarħa bibri jista' jkollu bniedem huwa kelb. U xi kultant ikolli nammetti li nemmenha di. F'Malta s'issa ġew microchip jiġifieri ttaggjat permezz ta' microchip ma' 23,000 kelb. Biex inkunu nafu aktar dwar din il-kampanja biex jiġi microchip kull kelb f'Malta għawdex, nitkellmu ma' uffiċjal ta' Dogs Trust. Magħna fl-istudio wara reklami Frank Azzopardi. Graphic signs, vehicle wrapping, large format printing, professional sign making. Logo Graphic Signs, because experience matters. Trust Malta magħna fl-istudio Frank Azzopardi. Ningrazzjak tal-li ġejt fl-istudio u ovvjament xtaqt inkun naf iktar dwar id-Dogs Trust. L-ewwel jiena id-Dogs Trust apparti l-fatt li naf li għandha fera f'Malta, meta niftaħ it-televiżjoni u nara xi programm Ingliż dejjem nara xi reklam ta' Dogs Trust l-Ingilterra. Di ġiet mill-Ingilterra għandi nifhem mhux hekk? Sewa, iva. X'inhu l-iskop ta' Dogs Trust? L-iskop huwa li Nsewu niċċipjaw il-klib sabiex innaqsu l-klib minn ġodd toroq jiġru barra. Dak kollu nuk skop li għam id-Dogs Trust? Mux l-kan liħdu xsib il-klib ġifir Malta ma dak huwa palissa li microchipping u neutering. Neutering. Sabiex innaqsu l-klib eċċessi. Kemm is-serja dil-problema Malta? Malta hija serjissima. Għax ħafna farms għandhom ħafna klib, kulħadd jiġbor il-klib l-addoċ, ħalluhom hemm, il-klib jipproduċi darbtejn fis-sena, ikollhom liters ta' xi ġieli 8 u 9, issa immaġina dawn ġribu kollha. X'ħadamel bihom? Jintremew, jingħataw nies irresponsabbli tilqhom barra fit-toroq, iweġġgħu bil-karozzi, allura int meta sewwi qed taqta' dan il-problemi kollha. Ġifieri intom meta taqbdu l-klib li jkunu qed jiġru barra strays. Ma naqbdux strays aħna. Ma taqbdux morru nduru ġol farms, inħabtulhom nitkellem. U toffru s-servizz b'xejn? U noffru s-servizz lill-farmer nikkonvinċuh tina l-klib, naħduhom il-klinik, insewuhom, niċċipjawhom u ntuhomlu lura kif tjomna. U xini il-reazzjoni tal-bdiewa? Jixxokjaw ruħom ħafna drabi fil-bidu, pero ma tibda t-tkellem maħħom, t-spiegħalom, jgħadu l-għak verax. ħafna drabi jaċċettaw li huma meta jitwiddu l-klib, ħafna minnhom joqtluhom. Biex forsi jrabbu wieħed minn liter joqtlu 6 u 7. Issa huma m'għandhomx għalfejn ikollhom 6 klib nisa ġo farm li jipproduċi kollha darbtejn fis-sena, jekk ikollok waħda biżejjed. Jekk tkun trid tieħu xi papiż minnha. Li din mill-problema tal-farms. Hemm il-problema l-oħra ta' nies li kollhom kelb, imbagħad jindunaw li ma jistax iżommu l-kelb u jagħmlu bħalma jagħmlu barra minn Malta għax aħna m'aħniex differenti minn nies ta' barra dinja waħda u jarmu l-kelb jabbandunaw il-kelb fit-triq jekk ma joqtluħx.
Kemm iser hada biċċa problema? Hija serjissima, jekk iddur is-santwarji ta' Malta huma kollha full bil-klieb li huma nġabru minn ġod toroq. Issa aħna wkoll qed nagħmlu xi għajnuna għas-santwarji meta nsewwu xi klieb tas-santwarji. Imma aħna l-iktar naħdmu fuq il-farms. U nies li kollhom bżonn bħal nies bħal pensjonanti, single parents, nies fuq relief, kaċċaturi, farmers, disabled, nies li jieħdu benefiċċju mill-gvern. Tifhem? Fuq dak li ktar nafsu aħna mhux fuq il-. Il-kwistjoni tal-edukazzjoni li inti meta jkollok annimal, meta inti jkollok annimal, inti trid ikollok xi forma ta' apprezzament ġifieri annimal għax titħorġu ma nistax iżommu dejjem fuq xi katina, impossib infatti ma nistax immaġina iżomm kelb fuq katina pereżempju, ma hu ħafna jagħmlu hekk li ma nistax iżommu fuq bejt. Dit tip ta' edukazzjoni taħseb li hija nieqsa? Nieqsa sa ċertu punt, però meta aħna nduru l-farms dejjem nagħlmuhom, issa huma jitkellmu ħafna. L-edukazzjoni tiġri mhux tiġri bil by word of mouth, meta jitkellmu l-farmers jgħidu tistenna mitlu tinda pereżempju qed isibu għax jekk jiġu l-pulizija jekk jiġu hekk, fl-istess ħin qed jgħallem insieħbu stess. U aħna kunu spjegajnielu illi m'għandux iżomm kelb fuq bejt, m'għandux ħalle fuq katina qasira, għandu jitilqu xi sigħat jiġri u fil-verità jaċċettaw ta' jitgħallmu bil-mod il-mod. Di-chipping, di-chipping li tagħmlu, l-ewwel meta titkellmu fuq chipping, xi konsisti? Literalment tagħmel chip bħal ma jkun kważi tat-telefon illu jien? Hija issa għajna dwar. Xi ħaġa rossa żgħira li jkun hemm numru ġo fiha, jinqara bil-scanner bħalma dik idea bħal tas-supermarket. Issa ġo dan in-number inti jkun reġistrat fuqek ikollok l-isem u l-indirizz tiegħek. Jiġifieri dan il-kelb qatt ma jista' jinbidillu l-indirizz tiegħu jekk mhux jaċċetta l-owner ma' xatt ieħor, tifhem? U bekk inti se tdaħħal l-informazzjoni kollha fuq il-kelb jekk kienx marit, ma kienx hekk, eċetera eċetera. U r-raġunament tagħkom huwa għalfejn jsir il-microchipping? Biex tagħmel identification tal-kelb, tifhem? Ikun jintara fil-kelb ta' min huwa. U jekk nara daqsxejn il-statistika, s'issa sar microchipping ta' xi 23,000 kelb, mhux hekk? Sewa, iva. U doktor sa għamlet iċċippat ta' xi 9,000 minnhom. Eżatt, fi tliet snin. Kemm hawn? X'inhi l-popolazzjoni tal-klieb f'Malta? Assaġġ ħadd ma jaf, għax f'daqqa waħda minħabba li saġġet il-liġi l-klieb qed ifuru kulħadd iċempel biex iċċippja, ġifieri kien fadal ħafna u ħafna klieb li ma kienx iċċippjati. Ma kieku kellek tagħmel kalkulu da. M'għandix idea onest. 50,000 ġifieri jekk għamiltu nofshom? Jista' jkun. Ċertament mhux klieb daqs kemm hawn klieb forsi fir-razza umana. Imma lilin minn da kollu, kien hemm ukoll incidenti rarissimi. Ma ħansemmi għal ta' klib li ħattu minn in-nies u l-ħarbu l-kom, kien hemm kelb partikolari. Dak kien każ wieħed jew każ wieħed. Kien każ sfortunat. Sfortunat immens kien dak il-każ. Meta niżilt il-kelb mill-van dan ħareġ il-kollar minnhon u ġibed lura għax kien kelb mhux trenjat u ħarab. U ma stanix insibuh dak kelb. Jekk tħares lejn semmejt ħaġa klieb jiġu dawn l-en, u ħansemmi xi ħaġa li għax partikolarment jiena fan tagħhom dawn il-klieb, il-kelb tal-fenek. Sewa. Dak li bl-Ingliż għal xi raġuni stupidu jgħidu l Fairhouse Hound. Imma l-kelb tal-fenek, jekk tmur ċertu postijiet Malta għawdex, daw jiġru fil-kampanja. Xi ħaġa bħal dik mhix suppost. Mhix aċċettabbli, mhux hekk? Mhix aċċettabbli ma huma. Mhux qed ngħidlek mhix aċċettabbli. Għalfejn ma tkun m'għandix tkun aċċettabbli. Dawn huma klieb li dejjem ġrew fil-kampanja madwar il-ġrew. Ma mhuwiex kelb salvaġġ, huwa kelb twieled x'imkien dan il-kelb. Ma twieled ġol qa' waħda. Lele ma jiġri fil-madwar tal-. Jista' jagħmel ħafna ħsara dan il-kelb meta qed jiġri għalhekk mhux aċċettabbli. Jista' jagħmel biss ġol azzett ieħor, joqtol tjur, jagħmel ħsara ma' klieb oħra, indi min ta' ma jkun hemm kelba fis-season jammara li forsi ma jkunx jixtieq il-bidwi. L-aħjar kull kelb ikun qiegħed magħluq ġol boundary tiegħu. Ikun magħluq ġol boundary tiegħu. U jekk jiġifieri jekk dik kienet xi ħaġa naturali, qed nitkellem propjament fuq il-kelb tal-fenek, jien mhux klieb oħra li da huma klieb naturali li għawdex pereżempju tarhom jiġru madwar. Ma tarax daqskemm qed taħseb ta'. Mhux daqskemm qed taħseb imma meta kont nimxi fil-kampanja kont nara ħafna. Ma kollha jkollhom sit x'imkien dawn. Dik mhix aċċettabbli għal dok stras jiġifieri. Ma naħsibx li għalhekk mhix. Mhix aċċettabbli. Kull kelb għandu jkun ansidu. Ma taħsibx li dit-tip ta' kontroll esaġerat jista' jkun counterproductive xi kultant? Mhux daqshekk, jiena naħseb l-aħjar li jkun kull kelb ikun iċċippjat għax dan meta jagħmel ħsara għandu fejn issir ħsara jew xi ħaġa għandu jkun hemm kompensa liha up to a certain extent, qed tifhem?
Meta nitkellmu dwar il-relazzjoni bej Dokstos u l-SPCA, kif t-relata? Tajba ħafna. Tajba ħafna. U għal-fejn najnu l-SPCA għedin. U għal-fej jek tħares u kollej il-numru ta' diet jew ta' inizjattivi, għaw ħafna inizjattivi favur l-annimali. Personalment, ma taħsibx li kiku daw kollha jingħaqdu taħt kappa waħda jkunu iktar b'saħħithom? Jista' jkun, mhux daqshekk kiżi li taqgħad dawk in-nies kollha, għax kulħadd għandu mentalità differenti kif jaħseb u nippruvaw però dejjem. Aħna nippruvaw ngħinu lkulħadd dok trust. Il-kulħadd għadda wkoll santwarju. Meta tħares lej il-profil ta' persuna li verament huwa idonju għall-kelb. Idonju għall-kelb. Persuna li verament tgħid il-persuna verament tifhem ċiġifieri jkollok kelb, tista' tagħti l-imħabba lejn il-kelb, kif tiddeskrivija dil-persuna? Jew għandek xi idea ta' prototype? Ma jist kulħadd differenti. I mean, l-imħabba tiegħek għall-kelb u l-imħabba tiegħek għall-kelb jista' jkun hemm l-istess riżultat, imma tista' tkun differenti kif taġixxi ruħek, no? U Franka Zopardi x'kienet raġuni li jispiċċa fid-doksa, ċertament mhux għax inti ma kont dan l-uniku xogħol li tista' tagħmel, x'kien li. Jiena barra li nħobb l-annimali ltqajt ma' xi ħadd li kien diġà fid-dokstrust u konna qed nitkellmu, għamilt il-klib tiegħi magħhom u rrealizzajt li nagħmel nifittja f'dak il-post. Għażluni biex naħdem hemmhekk u bajt hemmhekk. Il-problema tas-santwarji tal-klieb hija li appart il-fatt li da biex tiffinanzjahom għandek bżonn il-flus. M'hux biżgħet nies li jistgħu jieħdu ssib il-kelb. Jistgħu jieħdu ssib il-kelb. Kif tista' tissolva din il-problema? Ċertament l-opinjoni tiegħek mhux li toqtol il-kelb, mhux hekk? Issibluhom bit-tiswija. Meta sew il-klieb intnaqqas mill-klieb li jibqa' jikber in-numru tal-klieb. Issa aħjar bniedem iġib kelb minn santwarju milli jibridja li ter papis. X'in l-iktar faċli li jkun hemm kelb raġel li jissewwa jew kelb mara? Faċli huwa raġel, imma tissewwa l-mara wkoll. Tissewwa l-mara wkoll. Ma tassew il-mara għandek inqas ċansis ta' papiż jiġru fit-toroq. Meta Dogs Trust joperaw ma jistgħux joperaw mingħajr l-għajnuna tal-pubbliku, mhux hekk? Intom toperaw, jiġifieri għandkom il-salarji, għandkom il-kost tagħkom. X'inhi l-messaġġ tagħkom biex tiġbru l-flus? X'inhu l-messaġġ tagħkom? In-nies jindunaw kemm nagħmlu ġid aħna u kemm ngħinu klieb u jagħtu donations. Issa bid-donazzjonijiet jinħadmu, jaħdmu tajjeb u jitmexxa dan il-fondazzjoni. X'inhu l-ammont ta' flus li għandkom bżonn biex toperaw f'sena? M'għandix idea jiena fuq dan, ma nafx eżatt. Ma ċertament qed titkellmu fuq somom gwar minħabba l-fatt li għandkom il-karozzi, s-salarji, iċ-ċipeb u dal-affarijiet. L-operazzjonijiet, il-klinik, it-tabiba kollox. Franka Zopardi, ningrazzjak tal li ġejt da. Kien se jkollna xi ħadd li jiġi ovvjament jitkellem bil-Ingliżi, ma xtaqna li jiġi xi ħadd jitkellem bil-Malti. Ningrazzjak tal li ġejt. Nawguralkom li tagħmlu xogħol siewi. Grazie. U li ma jkollkomx xi incident anke rarissimu da. Ningrazzjak tal li ġejt f'report. Thank you.